il-Prim Ministru ta' Malta, il-Prim Ministru tal-Maltino Lawċin, Joseph Muscat! Kolla flimkien! We go hide away in daylight. Il-poplu! We go undercover, wait out the sun. Got a secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything. We could be heroes. We could be heroes. Me and you. We could be heroes. We could be heroes. Me and you. Tal-Maltino Lawċin, Joseph Muscat! Grazzi Maltino Lawċin. Merħba qudiem id-dar tagħkom, id-dar tal-Maltino Lawċin kollha kemm huma. Illum qed niċċelebraw Jum il-ħaddim bl-aqwa mod possibbli. Qegħdin niċċelebraw Jum il-ħaddim meta għandna f'pajjiżna l-akbar numru ta' ħaddiema u nies jaħdmu fl-istorja. Qatt, ħbib tiegħi, qatt ma kienaw xogħol daqskemm hawn illum. Qatt ma kellna daqshekk nies, ftit nies qiegħda daqskemm għandna llum. Illum li mhux qed nitkellmu biss dwar xogħol, dwar jobs, iżda qegħdin nitkellmu dwar karrieri. Noħolqu l-karrieri għal mobilità soċjali, jobs ġodda, karrieri aħjar. Illum ħbib tiegħi bis-saħħa tagħkom li urejtu fiduċja f'dan il-moviment, illum għall-ewwel darba wara ħafna snin f'pajjiżna hawn aktar xogħol milli hawn nies. Iżda għadu mhux biżżejjed. Issa rridu xogħol aħjar għal aktar nies imħarġa. Irridu pagi aħjar, kwalità ta' ħajja fejn il-familji u wliedna jgħixu aħjar. Issa rridu nkabbru mill-ġdid l-ekonomija u rridu naraw li minn dit kabbir tal-ekonomija igawdi kulħadd. Il-ġid irid jilħaq aktar nies għaliex il-ġustizzja soċjali, l-ugwaljanza huma lan finali tagħna. U ġustizzja soċjali ma tistax isseħħ mingħajr prosperità ekonomika. Iżda prosperità ekonomika mingħajr ġustizzja soċjali ma tiswa xejn. Il-weġat ħbib tiegħi inmissuhom bidejna. Il-weġat insolvuhom b'xogħolna. Fil-waqt li nafu li qatt ma kien hawn xogħol daqskemm għamilna u daqskemm ġibna llum, nafu li għataw minnu bla xogħol. Nafu
li jataw minu qiegħed paga baxxa wisq. Nafu illi jataw minu fil-faqar u dik hija s-saħħa li għandna li għas-sentejn li ġejjin dawn il-problemi insolvuhom ukoll. Għamilna ħafna. Għamilna fi 3 snin ħafna aktar milli ħadd ieħor tkellem u ma wettaqx f'25 sena. Għandna viżjoni li qed iwettquha. Għandna bidla li qed isseħħ. Malta li qed tinbidel. Iżda ħbieb tiegħi tagħmlux l-iżball, ma nagħmlux l-iżball li naħsbu li l-progress huwa inevitabbli. Li l-affarijiet isiru waħedhom. Ħbieb tiegħi ta' qabilna ħallewlna dar li minn barra ma kienitx tidher ħażin. Iżda minn ġewwa kienet imkissra, kienet xi ħaġa illi ma stajniex inkomplu ngħixu fija. Iwritna dar bla mara mkissra, bis-soqfa qed jaqgħu, bil-ħatan imnitnin, bl-art qed tinqala. U meta sibna hekk, middejna x-xogħol. Minflok għadna neqirdu, tħallna x-xogħol, sewwejna s-soqfa, irranġajna l-art, kaħħalna l-ħitan, biddilna l-amara. U waqt li qegħdin nagħmlu dan kollu, konna nħarsu barra mit-tieqa u naraw li l-ħadd ieħor bidejh marbuta, naqra kafe, jgħidilna dik is-saqaf trid tirranġaha aħjar ta' dik l-amara kieku tixruha mod ieħor aħjar. U aħna konna ngħidulhom ejjew, tuna daqqatit għax din hija d-dar ta' kulħadd. U ngħidulna le komplu intom. Anzi, ma' kull ċans li jiġi kienu jfixkluna ftit jew ħafna. Wara ftit, issa li wara 3 snin, is-soqfa arranġajnihom, l-art biddilnija, il-ħitan irranġajnihom, il-pedamenti għamilnihom sodi mill-ġdid. Wara li għamilna dan kollu, jiġu jgħidulna imma hemmhekk mhux imbajjat tajjeb. Imma dak it-trap għadkom ma naddaftuhx. Perfetti maħniex u żbalji nagħmlu. Imma issa ġew wara li rranġajna kollox, wara li qegħdin nirranġaw l-affarijiet li ħallewna mkissrin, ġew fuqna. Qegħdin ara minn tfaċċa mill-ġdid. Qed jgħidulna issa tuna ċwievet lura ta' u aħna ngħidulkom il-poplu jgħidilkom le! Il-poplu irid lil dan il-gvern item xogħlu biex imbagħad jerġa' jiġi sentejn oħra quddiem il-poplu biex jerġa' jakkwista il-fiduċja biex nerġgħu inkomplu immexxu lil dan il-pajjiż. U ħbieb tiegħi, waqt illi ħadd ieħor moħħu biex jagħmel sentejn oħra jikkritika, jien iwedkom li se nagħmlu sentejn oħra naħdmu aktar minn qatt qabel. Ħanaħdmu fil-qasam tas-saħħa fejn wara li naqqasna l-waiting lists issa se ndaħlu il-charter tal-pazjenti fejn issa ħandaħlu sistema fejn lilkom kull min jkollu bżonn operazzjoni u l-gvern ma jagħmilix fil-ħin ħanħallsulkom biex tmorru tagħmluha għand il-privat.
fejn issa wara li neħħejna il-problema tal-out of stock, ħanibdew inwaslulkom il-mediċini fid-djar tagħkom ukoll. Fejn wara li sibna sptar żgħir qed jaqa', issa ħanirranġaw u nkabru dak l-isptar, ħanibnu sptar ieħor f'Malta, St. Luke's, ħanibnu sptar ieħor f'Għawdex u ħajkollna sptar privat ġdid ukoll. Fis-sentejn li ġejjin ħanibnu skejjel ġodda. Fis-sentejn li ġejjin ħankomplu nagħtu ċans lill-uliedna biex jitalmu fl-iskejjel l-aqwa edukazzjoni għal min irid jirnexxi, tagħlim tal-akkademja, tagħlim ta' snajja. Fis-sentejn li ġejjin ħanoħolqu dak li ħadd ieħor ma ħoloqx, nibnu u nġibu postijiet ġodda għal housing soċjali. Fis-sentejn li ġejjin se nagħtu aktar għajnuna lil min irid jixtri daru, ħanagħtu aktar għajnuna lil min għandu bżonn jikri post fejn joqgħod. Fis-sentejn li ġejjin wara li bdejna innaqsu il-faqar, lan tagħna huwa li nagħtu l-akbar daqqa lil faqar fl-istorja ta' dan il-pajjiż. U se naħdmu biex inġibu investiment ġdid. Rajtu intom f'ġimgħa waħda biss il-Playmobil 30 miljun, il-Park tal-Avjazzjoni 33 miljun, l-ex-shipbuilding post mitlu għal 25 sena 55 miljun, il-Hilton 15 miljun oħra, il-Kempinski 6 miljuni oħra, Magro ta' Għawdex 5 miljuni oħra, id-data center 3 miljuni u nofs oħra, 153 miljun euro investiment ġimgħa waħda biss. Ġimgħa waħda biss. Ifisser minn dawn l-investimenti biss għalikom, għal uliedkom 500 post ta' xogħol ġdid għal Maltin u għal Lawċin. Fejn issa irridu nkomplu nagħtu il-ħiliet. Nagħtu il-ħiliet lil ħaddiema. Jiġu jgħidulna min iħaddem, tuna aktar ħaddiema, tuna aktar ħaddiema mħarġa, u l-appell tiegħi lill-ġenituri tħallux lill-uliedkom jitilqu mill-iskola, ħallu lill-uliedkom, inkoraġġixxu lill-uliedkom jkomplu bl-edukazzjoni għax dak huwa l-aqwa investiment għall-aqwa xogħol, għall-aqwa pagi għall-futur. F'dawn is-sentejn li ġejjin se jkollna l-Università Amerikana ta' Malta u l-ġimgħa d-dieħla se jibda x-xogħol fuq il-kampus tal-American University ġewwa Borbla il-ġimgħa d-dieħla stess. Biex nagħtu ir-ruħ lis-Sawt, se nagħtu l-kumpens ambjentali lin-nies tas-Sawt u nibdew bil-faċilitajiet sportivi ġodda f'Birzebbuġa u f'Witilajn feħħanatu lin-nies ta' dawn l-inħawi n-nifs. Fis-sentejn li ġejjin wara 25 sena ma jsir xejn se jkollna il-proġett tal-White Rocks ukoll fostna. Se nkunu qegħdin inġibu aktar xogħol bil-ħolqien ta' free zones tal-loġistika madwar Malta. Ħankunu qegħdin inniedu politika marittima li ġġib aktar xogħol, se jkollna yacht marinas ġodda fosthom dik ta' Samezon. Ħandaħlu ambjent tan-negozju aktar flessibbli. Immaġinaw ħbib tiegħi il-mod ta' kif qed niġġildula l-burokrazija fejn issa daħħalna sistema fejn jekk inti tmur
bil-permess b'applikazzjoni għand l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità tal-Ippjanar iddum aktar minn 100 ġurnata ma tik id-deċiżjoni tagħha, aħna daħħalna liġi li permezz tagħha li ħatibda dal-waqt li permezz tagħha jekk l-Awtorità tal-Ippjanar ma tikx il-permess jew ma tatikx deċiżjoni fi żmien 100 ġurnata, l-Awtorità tal-Ippjanar tibda teħel multa hija stess ħalli n-nies jindonaw li d-deċiżjonijiet iridu jittieħdu. Se jkollna il-liġi għan-negozju tal-familja biex niffaċilitaw il-wirt bejn il-ġenituri u l-ulied, ħandaħlu ħinijiet tal-ħwienet li jkunu aktar flessibbli matul il-ġranet u matul is-sigħat, b'mod iżda li nipproteġu id-drittijiet tal-ħaddiema. U f'kull dar f'Malta u Għawdex ħatirċievu iswed fuq l-abjad iċ-charter tad drittijiet tal-ħaddiema ħalli kulħadd jkun jaf x'inhuma d-drittijiet tal-ħaddiema. Bliġi tax-xogħol aktar sempliċi, flessibbli u li tipproteġi l-ħaddiem. U fil-waqt li nagħmlu dan kollu rridu nassiguraw li l-paga tal-ħaddiema isservi aktar. Nikkontrollaw kif qegħdin nagħmlu l-għoli tal-ħajja biex ma jitlaqx kanat kif kien qabel. U għalhekk nassiguraw illi fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin ikun hemm aktar flus. U se nieħdu ħsieb b'mod partikolari lil dawk il-ħaddiema li qegħdin bil-minimum wage, nafu li dawk il-ħaddiema qegħdin jibatu, ħankomplu nieħdu l-miżuri biex dawn il-ħaddiema ngħinuhom kemm nifilħu. Biex bekk verament nibnu middle class ġdida. U mhux ħaniddejqu nidħlu għad-diskussjoni u d-deċiżjonijiet dwar l-isfidi l-kbar ta' dan il-pajjiż li ħadd ieħor kien jibża jitkellem dwarhom. L-immigranti illi huma abbużati u fl-istess ħin li huma abbużati ikunu qegħdin jimminaw lil ħaddiema Maltin. Ħankunu qegħdin nitkellmu dwar il-ħaddiema barranin f'fostna. Irridu naraw li l-ħaddiema barranin f'fostna ma jiġux abbużati huma, iżda laqqas ma jkunu qegħdin hemmhekk biex jimminaw id-drittijiet tal-ħaddiema Maltin. Se naraw illi nkomplu bil-ġlieda tagħna kontra l-prekarjat. U tafu l-bidla kbira li qed isseħħ. Fejn qabel kien hemm gvern sponsor tal-prekarjat, issa għandna gvern illi jiġġieled il-prekarjat. U wara li żidna il-pagi ta' eluf ta' ħaddiema li jaħdmu bħala securities, bħala carers, li jaħdmu bħala cleaners mal-kontratturi li mbagħad jagħtihom kontratt il-gvern, issa se nkomplu ntejbu drittijiet tagħhom. Se naraw b'regolamenti li ħajtlu fis-seħħ minn għada filgħodu stess li mhux se joħorġu aktar kontratti tal-gvern ta' anqas minn sena għax ma jistax ikun li l-ħaddiema li jkunu mal-kontrattur jagħmlu 3 xhur jaħdmu ma' kumpanija, 3 xhur ma' kumpanija oħra, imma ħanejdulhom trid tkun mill-inqas sena mal-istess employer. Min għada filgħodu stess se ndaħlu regoli ġodda li permezz tagħhom mhux bil-fors min jitfa' l-irħas offerta jirbaħ. Imma rridu nkunu konvinti illi min jitratta l-ħaddiem l-aħjar jirbaħ. Min għada filgħodu stess kontrattur li jkollu ftehim kollettiv, jiġifieri li jkollu union li qed tirrappreżenta lil ħaddiema, kontrattur li jimpjega miegħu persuni b'diżabilità,
se jkollu aktar punti u aktar ċans illi jieħu x-xogħol tal-gvern. U jekk, u fil-waqt li nirringrazzja lil ħafna employers tal-affari tagħhom, inwissi lil dawk il-ftit waħdiet illi għadhom jabbużaw mill-ħaddiema li mhux ħanħallu l-abbużi fuq il-ħaddiem iż-żgħir jibqgħu għaddejjin u nibqgħu kull 6 xhur naraw ir-regoli għax il-ħaddiem huwa f'qalbna, il-ħaddiem huwa ħaġa waħda magħna, il-ħaddiem huwa l-għana li aħna ngħixu. U fil-waqt li nibqgħu moviment pro-business, favur ix-xogħol, favur min jħaddem, irridu li din il-koalizzjoni tax-xogħol tkompli tissaħħaħ. Fadal ħafna x'isir biex ngħinu lill-aktar nies li joħorġu mill-faqar. Issa fadal aktar xi jsir f'setturi oħra, fl-ambjent fejn irridu nuru li dan il-gvern bil-fatti għandu għal-qalbu l-ambjent u li fis-sentejn li ġejjin u li lim minnhom dan il-gvern mhux se juża l-ebda art barra miż-żona ta' żvilupp għal proġetti tiegħu. Ħankunu anzi qegħdin naraw li jibqa' jkollna aktar spazji miftuħa, spazji mitluqa li jkunu miftuħin għan-nies. Se rridu u naraw kif bini vojt kummerċjali ikun jista' jintefa' lura fuq is-suq. Fuq in-naħa t'isfel ħajkollna park ġdid fejn il-familji ikunu jistgħu imorru jieħdu il-pjaċir tagħhom flimkien ma' wliedhom. Ħankomplu bis-sistema li permezz tagħha issa f'pajjiżna l-iskart kollu qabel ma jintrema jiġi pproċessat u li mill-iskart illi qed jipproduċi dan il-pajjiż diġà qed nagħtu l-elettriku lil fuq minn 2000 familja minn skart mormi għal riżorsa għal familji. Fis-sentejn li ġejjin il-kumpanija kważi falluta tal-Enemalta ħadd tiġi bil-qlieħ u tagħti lura l-flus lill-poplu Malti wawċi. Fis-sentejn li ġejjin se naqilbu għall-gass u ħajkonna l-istudju lest sabiex inkunu nistgħu naqdu permezz ta' pipeline is-sistema tal-gass ta' Malta mal-Italja. Fis-sentejn li ġejjin ħankomplu naraw li l-prezz li tħallsu għal petrol u d-diesel jkompli jkun stabbli u jkompli jorħos kull darba kif reġa' millum raħas il-prezz tal-gass. Fis-sentejn li ġejjin ħanaraw li jkomplu jiġu dejjem aktar turisti ħalli jħaddmu aktar tfal tagħna. Fis-sentejn li ġejjin ħbieb tiegħi se naħdmu u nagħmlu dak kollu li nistgħu biex problema oħra li ħallewna ta' qabilna nsolvuha fis-sentejn illi ġejjin ngħidilhom lill-ħaddiema tal-Air Malta ħanaħdmu bis-saħħa kollha tagħna biex insalvaw l-Air Malta biex nagħtuha il-futur li jixraqilha lill-Air Malta li jixraqlu dan il-pajjiż. Ħankunu qegħdin naħdmu għal proġett ġdid ta' reġenerazzjoni fil-Bajja ta' San George biex permezz tek nagħtu mbuttatura lil dik l-erja fil-Belt Valletta bi proġetti u b'master plan ġdid li nħarsu lejn li konna il-Valletta 18 bħala l-aqwa riklam ta' kull żmien għal pajjiżna. U s-sena d-dieħla, u jiddispjaċini għal min din ma jistax iniżżilha, imma s-sena d-dieħla Malta ħatkun fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea kif jixraqilna. Ma jrid ikollok l-ebda idea biex tibqa' titkellem fuq il-firdiet ta' 12 sena ilu. Illum il-ġurnata
aħna poplu wieħed, poplu li qed inħarsu l-qudiem u poplu li llum għandu l-iktar gvern Ewropew bil-fatti u mhux bil-kliem. Fis-sentejn li ġejjin irridu naraw li l-kawżi ikomplu jinqataw f'inqas żmien. Irridu aktar ugwaljanza bejn is-sessi. Irridu naraw li l-liġi tal-IVF issir aħjar. Irridu naraw ukoll li nitkellmu ma jkollniex il-problema li nitkellmu dwar żwieġ bejn koppji tal-istess sess ukoll. Fis-sentejn li ġejjin wara li tajna l-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena fil-kunsilli lokali, ejja nibdew niddiskutu biex fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li jmiss ukoll nagħtu l-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena. U l-pass il-kbir ikun li wara dawk l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li żgħażagħ ta' 16 nagħtuhom il-vot ukoll fl-elezzjoni ġenerali biex jaqsu l-gvern. Fis-sentejn li ġejjin ħandaħlu liġi li permezz tagħha ħanipproteġu eluf ta' familji li jikkoabitaw li jgħixu flimkien iżda mhumiex miż-żewġa. Ħantuhom lilhom u l-uliedhom il-protezzjoni biex ma jkunux inqas minn ħadd ieħor. Fis-sentejn li ġejjin ħankomplu naħdmu biex innaqsu il-kriminalità u l-imġieba mhux aċċettabbli. Ħankunu qegħdin naħdmu biex jkollna trasport pubbliku li jaqdi aktar lin-nies, li jkollna toroq aħjar u nibdew bi pjan enormi ta' infrastruttura li permezz tiegħu it-toroq kollha ta' dan il-pajjiż jissewwew u jsiru mill-ġdid. L-akbar pjan industrijali ta' kull żmien unsolvu u ntaffu l-problemi tal-parking f'postijiet bħall-Università ta' Malta. U għandna qudiemna iċ-ċans li fis-sentejn li ġejjin ħajkonna l-Bank tal-Iżvilupp, Development Bank, illi permezz tiegħu ħankunu qegħdin nagħtu nifs lill-infrastruttura ġdida f'pajjiżna. Ħanimxu biex nibdew u jkollna d-deċiżjoni fl-aħħar għal-tunnel bejn Malta u Għawdex u sarattant mhux ħanoqogħdu nistennew fis-sentejn li ġejjin irid ikollna s-sistema ta' fast ferry bejn Malta u Għawdex biex naqdu aktar lil sħabna Għawċin. Għax wara li għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna l-ekonomija ta' Għawdex kibret aktar mill-ekonomija ta' Malta, ħanġibu iktar xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. Fis-sentejn li ġejjin iridu naraw li l-bdiewa ma jkunux vittmi tal-burokrazija Ewropea u ħanibdew minn ftit tax-xhur oħra fejn ħankunu qegħdin nagħtu għajnuna lill-bdiewa għan-nixfa illi jsofrew matul din is-sena. Ħankunu qegħdin naraw lis-sajjieda ngħinuhom aktar fil-limitu tal-liġi Ewropea. Se jkollna pjan ta' governanza illi jitwettaq fejn fost oħrajn huma l-membri parlamentari li jridu jagħtu eżempju u fi ftit ta' żmien ieħor ħandaħlu s-sistema imweda illi l-membri parlamentari jitħallsu biss jekk jidħlu jaħdmu l-Parlament. Fis-sentejn li ġejjin ħanippubblikaw sal-aħħar ta' dis-sena il-kuntratti kollha maġġuri li diġà kellna u fis-sentejn li ġejjin kull kuntratt maġġuri li jkollu l-gvern ħajkun ippubblikat għax m'għandna xejn xi jħabbrilna wiċċna, m'għandna xejn x'naħbu. Sistema illi tipproteġi l-interessi kummerċjali u l-informazzjoni kummerċjali l-imma li jkollna sistema ta' skrutinju magħruf bħala open contracting. Fis-sentejn li ġejjin ħbib tiegħi ħankunu qed inkomplu
mingħajr ma nżidu taxxi. Anzi fil-waqt li nagħmlu mill-aħjar biex innaqsuhom, ħankunu qed inkomplu innaqsu d-deficit. Fis-sentejn li ġejjin ħbib tiegħi ħajkun qed jirnexxielna inħassru id-dejn kollu illi ħallewna ta' qabilna fil-5 snin ta' qabel. Lill-anzjani, il-persuni li rtiraw mix-xogħol, ngħidilhom illi dak illi ġara din is-sena illi kellhom l-ewwel żieda fil-pensjonijiet f'25 sena mhux se tkun ta' darba. Imma nista' nwettkom minn hawn illi f'dawn is-sentejn se nkomplu nżidu l-pensjonijiet ta' min irtira tal-pensjonanti. F'dawn is-sentejn se nżidu l-benefiċċji u l-ewwel nies illi fix-xhur li ġejjin irrid nara li jżidulhom il-benefiċċji huma dawk il-persuni li joqogħdu id-dar iduru b'ommijiethom u missierietom u bħuthom. Il-pensjoni tal-wens se tkun l-ewwel pensjoni li nerġgħu nżidu mill-ġdid taħt dan il-gvern. Għax min jissagrifika lilu nnifsu dik it-tfajla, dak il-ġuvni illi jissagrifika karriera, jissagrifika lilu nnifsu biex jidur bommu, biex jidur bissieru, biex jidur bħutu b'disabilità, dan il-gvern irid jgħidlu grazzi u ħankunu qed ngħidulhom grazzi lil dawn in-nies billi nżidulhom il-benefiċċju. Se nkomplu għaddejjin billi ngħinu aktar persuni b'disabilità jitlu fid-dinja tax-xogħol. Qatt daqs illum ma kienaw persuni b'disabilità illi qegħdin jaħdmu u lil dawn il-persuni b'disabilità ngħidilhom grazzi tal-li ħriġtu taħdmu, grazzi tal-li qegħdin tagħmlu dan il-proġett tagħna suċċess. U ħankomplu naraw illi kull persuna b'disabilità illi tista' toħroġ taħdem. U lil dawk il-persuni b'disabilità li ma jistawx minħabba l-kondizzjoni tagħhom irridu naraw li l-benefiċċju tagħhom jola b'tali mod illi jkun li daqs il-minimum wage illi iva persuna b'disabilità li ma tistax toħroġ taħdem jkollha benefiċċju biex tgħix mod indipendenti li tkun tista' tgħix b'dinjità. Kemm fadlilna setturi fejn irridu nkomplu naħdmu, fejn irridu naraw illi nkunu nistgħu verament nagħmlu ġustizzja mal-ħaddiema tax-xatt, mal-ħaddiema tas-Simalta, mal-ex ħaddiema tal-korpi, mal-pulizija li għadhom rridu jitħallsu tal-overtime, dan kollu ħankunu qed nagħmluh fis-sentejn li ġejjin. Kif ħankomplu nagħtu it-taħriġ u x-xogħol liż-żgħażagħ, il-garanzija għaż-żgħażagħ tat-tagħlim, tat-taħriġ u tax-xogħol illi kull tfajla u ġuvni li għandha iktar minn 16-il sena u ma tkunx qiegħda l-iskola nagħtuha t-taħriġ jew insibula post tax-xogħol. Għax bib tiegħi illum diġà għandna l-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Kollha kemm intom mill-iżgħar wieħed sal-ixjaħ wieħed li hawn hawnhekk. Dan huwa jum storiku. Qatt fl-istorja ta' din ir-Repubblika, qatt fl-istorja ta' dan il-pajjiż ma kellna tant xogħol li għandna tant ftit nies qiegħda. Xorta 4,000 ruħu fuqhom. Xorta rridu ngħinuhom il dawn in-nies. Xorta ħanamlu impens ħieħ ta' għajnuna. U llum nista' ngħidilkom minn hawn li l-għan tiegħi, l-għan ta' dan il-gvern huwa illi fil-waqt li writna qatt illi kien tiela lejn 8,000 u 10,000 ruħ. Iva, f'dawn is-sentejn ħajirnexxielna il-qatt inniżluh taħt l-4,000 persuna wkoll.
Dan huwa l-uniku moviment f'dan il-pajjiż li għandu viżjoni u pjan. Nammetti, mhux kulħadd jaqbel ma' kollox. Nammetti, nagħmlu żbalji. Nifhem illi ħafna minnkom jistennew aħjar minn għandna. U jien qiegħed hawnhekk biex ngħidilkom li l-ewwel wieħed nitabba bir-responsabbiltà u l-iżbalji ta' kulħadd għax jien il-persuna responsabbli fl-aħħar mill-aħħar. Jien il-persuna illi qiegħed hawnhekk b'responsabbiltà. Illi ġejt qudiemkom 3 snin ilu ngħidilkom illi ħanibdluh dal-pajjiż, li għedtilkom ħanraħsu l-kontijiet, ħanatu child care b'xejn, ħannaqsu l-qatt, ħanżidu x-xogħol. U jien gburi illi dawn l-affarijiet kollha qed iwettquhom. Iżda kif jien gburi illi dawn l-affarijiet kollha qed iwettquhom, jien ukoll responsabbli ta' fejn inqasnikom. Jien ukoll responsabbli ta' fejn ma konniex għall-altezza ta' dak illi jistenna minna il-poplu. Imma nista' ngħidilkom minn hawn illi jien u sħabi kollha għandna enerġija, għandna ħeġġa illi fis-sentejn li ġejjin dak kollu li għamilna nirdupjaw, nagħmlu aktar xogħol, impattu għall-iżbalji li għamilna u ntejbu fuq it-tajjeb kbir illi għamilna għax għandna lilkom magħna, għax għandna l-poplu magħna, għaliex il-poplu qed juri fejn iħabbat il-polz tiegħu. Nirringrazzjakom ta' din is-saħħa li qed tittuna, nirringrazzjakom tal-li intom ħaġa waħda magħna. U għalhekk ta' kuljum nitlu f'saħħa kbira fil-binjiet kollha fejn naħdmu. F'dan il-bini li hawn qudiemkom li minnu rridu naraw illi nifhmu it-tajjeb tagħna u n-nuqqasijiet tagħna. Ħbieb tiegħi, il-bidla ma ssirx waħedha. Malta qed tinbidel, iżda l-progress mhuwiex inevitabbli. Il-bidla tieqaf jekk ma nagħtux kuljum is-saħħa tagħna. U għalhekk l-appell tiegħi li tkomplu tingħaqdu magħna. Din mhijiex kwistjoni ta' kif nistgħu naslu sa sentejn li ġejjin billi nibqgħu nagħmlu l-istess affarijiet. Imma kif għas-sentejn li ġejjin nistgħu nagħmlu aħjar milli għamilna. U hemm għażla ċara. Hemm għażla ċara bejn moviment u pajjiż li jrid aħjar u nies li huma bitter lejn dak illi kapaċi jagħmel dal-pajjiż. Hija għażla ċara bejn il-pożittiv u n-negattiv. Hija għażla ċara bejn is-serenità tagħna illi nafu it-tajjeb li għamilna ma nafu wkoll l-iżbalji u l-isteriżmu ta' ħaddieħor li l-ewwel kisser id-dar u issa jrid iċwievet lura. Id-differenza bejn min għandu pjan u min m'għandu l-ebda idea. Id-differenza bejn min għandu viżjoni u min huwa bla ebda pjan. Ġifieri issa ħankomplu noħolqu l-ġid u nqasmuh u mhux nagħmlu bħal ta' qabilna li l-ftit ġid li kienu joħolqu kienu jħallu ħal ftit nies. Għażla bejn min jiġġieled il-prekarjat u min ħolqu l-prekarjat. Għażla bejn min jwettaq u min kellu ċans li jwettaq u falla. Għażla bejn min huwa onest, illi jaħdem b'onestà u anka fl-iżbalji ikollu l-onestà li jammetti u min huwa disonest biżżejjed li jgħid li qatt ma jagħmel żball. Għażla bejn it-tkabbir ekonomiku u l-bailout. U għalhekk ħbieb tiegħi jien illum nixtieq ngħidilkom kelma waħda. Grazzi.
Grazzi illi ġejtu. Grazzi illi tajtu dan is-sinjal. Imlejtuna b'saħħa u koraġġ li ma bħalu. Imlejtuna b'determinazzjoni kbira. U għedkom minnaw li ħanaħdmu kull jum dejjem aktar u kull jum il-bidla qiegħda fina u kull jum inkomplu naħdmu bil-ħeġġa tagħkom u nuru li verament Malta qed tinbidel. Nirringrazzjakom. Il-Prim Ministru tal-Maltin Joseph Muscat. Grazzi lill-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha, Joseph Muscat. where we run. Everything's but I can't be one of them. Insejħu magħna wkoll lis-Sinjura Michelle Muscat. Do anything. Nilqgħu magħna Michelle Muscat. Grazzi tax-xogħol li tagħmel. Could be heroes, me and you. We could be heroes. We could be heroes. Grazzi li ġejtu. Grazzi poplu Malti u Awċi, wara l-Prim Ministru Joseph Muscat! L-ewwel ta' Mejju 2016. Sinjura Michelle Muscat, il-Prim Ministru ta' Malta, mexxej tal-Partit Laburista, Joseph Muscat! They don't see it 'cause they don't understand. Spinning round and round for hours. You and me, we got the world in our hands. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do Grazzi mill-qalb lil kull wieħed u waħda minnkom li lqajtu s-sejħa tal-Partit Laburista. L-ewwel ta' Mejju 2016. Il-Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat. Malta li qed tinbidel. Ngħidulkom grazzi li tinsabu magħna llum u kif unu xieraq. Ser intemmu din l-attività bl-innu nazzjonali ta' pajjiżna, l-innu Malti. Grazzi lil kulħadd.
Ministru wara l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Grazzi lil Mart il-Prim Ministru Michel Muscat tal-ħidma tagħhom. Grazzi Sinjuri tal-li kontu magħna. Nappellawkom sabiex tmorru lura d-dar bil-kwiet. Grazzi li kontu magħna. Fakrukom ukoll sabiex issegwu il-portal il-ġdid tagħna one.com.mt fejn fih qegħdin ninformawkom bl-aktar aġġornamenti ta' aħbarijiet mit-2 sal-ħadd 24 sija kuljum se nkunu qed iwaslulkom dawn l-aġġornamenti. Grazzi poplu Malti u Awċi tiltaqgħu f'aktar attivitajiet flimkien mal-Partit Laburista. Grazzi Malta.